28 ta' Deċembru jibqa' mmarkat fl-istorja bħala jum iswed tal-istorja soċjo-politika ta' pajjiżna. Kien propju fl-1977 meta Karin Grech inqatlet permezz titra bomba indirizzata l-missiera il-professur Edwin Grech, li dak iż-żmien baqa' jaħdem fl-isptar minkejja l-istrajk iddikjarat mit-tobba. 38 sena wara ltqajna m'Antonia Bella Medici, l-espert forensiku li 6 snin wara d-delitt kien inkarigat mill-qorti biex jinvestiga il-każ mill-ġdid dwar li l-ewwel investigazzjoni intemmet mingħajr riżultat. B'kopja tal-bomba f'idejh, Bella Medici jispjega kif l-isplussiv, preżentat bħala rigal tal-miliet, kien imqabbad ma' blokka tal-injam, batterija ġoffija ma' qudiem b'molol li kienu waħla ma' paperclip. Kullata mal-wrapping paper. Malli l-wrapping paper inġib tqattet mit-tifla minn Karin Grech, inġibdet il-pinni l-barra, għamel il-kuntatt u d-detonator sploda. Malli jisplodi d-detonator jisplodi l-isplussiv prinċipali u l-bomba splodiet u qatlet il-Karin Grech. Firi dan it-tip ta' triggering device jgħidulu improvised explosive device. Kien l-ewwel u l-unika darba li qatrajna bħalu Malta. Dan kollu fi żmien meta ma kienx hemm internet jew mezzi biex wieħed jitgħallem biex jaħdem xi ħaġa ta' dan it-tip. Probabbilment kellu xi kuntatti għax dak it-tip ta' device kienu jużaw l-IRA, jifieri kellu anke xi forsi xi kuntatti mal-IRA. Dan prinċipju biss. Però definitely irid ikun hemm nies li kienu struwiti tajjeb ħafna biex jagħmlu dan it-tip ta' device. Fl-istess ħin li seħħet l-isplużjoni f'San Juan, it-tabib Paolo Ketkuti Caruana, li wkoll baqa' jaħdem waqt l-istrajk, irċieva pakkett identiku, iżda b'difett li salvalu ħajtu. Difett li kien kruċjali għall-investigazzjonijiet kif ħalla l-iktar evidenza importanti f'idejn il-pulizija, il-bomba il-fisa. Għalkemm bosta tobba ġew investigati, ħafna oħrajn kienu barra minn Malta u għaldaqstant l-investigazzjoni kienet aktar diffiċli. Tant li wara 3 snin il-pulizija baqgħet ma waslet imkien. Iżda tieni investigazzjoni mmexxija minn Bella Medici waslet għal tarf li ma kienx segwit qabel. Bdejna naraw, jien bdejt nara wkoll possibiltajiet ta' min se ta' kellu kuntatt ma' splussivi. U sibna li kien hemm persuna li Malti li kien ħarab minn Malta presso poko madwar dak iż-żmien. L-informazzjoni tal-pulizija kienet li telaq minn Malta mingħajr m'għadda mill-airport jew mill-seaport. U meta ċċekkjajna fuq din il-persuna mal-Ingliżi u mal-Awstraljani, kemm l-Ingliżi u kemm l-Awstraljani informawna li din il-persuna kellha rekord ta' użu ta' splussivi fatti kriminali. Minn hemmhekk issuqtaw l-investigazzjonijiet bil-Pulizija Maltija titlob lil l-awtoritajiet Awstraljani biex jgħadduna l-fingerprints tas-suspettat talba li ma ġietx milquha. Fl-1994 il-Kummissarju tal-Pulizija u uffiċjali oħra telgħu l-Awstralja biex jiksbu l-marki tas-swaba tas-suspettat. Madankollu dawn il-marki baqgħu ma waslux il-laboratorju forensiku. L-uniku tarif mod li l-qorti ikun li l-marki sempliċement ma qablux. Saqsin lilha Bella Medici jekk dan l-aġir għajimx dubju dwar ir-rieda li jkun solvut il-każ. Dikha ma nistax ngħid. Fin-1994 kelli ħafna problemi mal-amministrazzjoni ta' dak iż-żmien il-lat forensiku. Saħansitra fin-92 kienu neħew li anke driver. U kien ikolli noqgħod immur il-qorti bil-edejn qiegħda kien hemm fil-gazzetti, kien ikolli noqgħod immur il-qorti bil-esebiti f'idejja, nimxija mid-depa u sal-qorti u lura. Jiġifieri kien hemm dal-problemi kollha. Issa għaliex l-amministrazzjoni u l-qorti ma qabdix lili meta jiena kont il-persuna li kont imqabbad diġà mill-qorti biex ninvestiga l-każ kollu, ma nafx ma nistax ngħid. Minkejja li għaddew 38 sena mill-qtil ta' Karin Grech, Antonia Bella Medici jesprimi t-tama li xi darba iż-żejt jitla' f'wiċċ l-ilma. Dejjem hemm tama. Sakemm il-każ għadu mhux solvut, għad hemm iċ-ċans li għalmenu mqar inkunu nafu minn kien. Ħalli jekk kien investigat diġà ma jistax jitressaq għax issa l-każ huwa jekk kien diġà investigat jiġi preskritt.
Pero al menos con la familia de la persona. El til ta' Karin Grech l-lum jibqa' l-unika każ diskritt bħala qtil politiku b'deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali.